Ilu jsegwi l-logħob Olimpiku sa minn meta kien tifel ċkejken. Issa, ta' 22 sena, se jirrappreżenta lil Malta fl-akbar avveniment internazzjonali tal-isport li jsir darba kull 4 snin. Aktar kmieni dan ix-xahar, il-plejer tal-Badminton Matthew Abela ġie infurmat li se jnaqqax ismu bħala l-ewwel atleta tal-Badminton Malti li se jirrappreżenta lil Malta fl-Olimpjadi. Mawa News, il-plejer żagħżugħ spjega kif it-telefonata bl-aħbar daħlitlu meta kien qed jitħarreġ barra minn ġdudna. Ma kontx qed nistennija imma kienet sorpriża għalhekk ili naħdem f'dan l-isport għalih. Matthew qalilna li mill-ewwel sab appoġġ kbir mill-familja, sħabu u l-Maltin in ġenerali, imma mhux biss għaliex anki plejers bl-istess mira ferħu miegħu. Quite surprised li huma ovvjament iridu dan it-target ukoll li waqt it-tournament kulħadd qalli proset u good luck u hekk ġifieri kien mument sabiħ anke ir-rispett bejn il-plejers ħadd gost ħafna. Ma' Matthew iltqajna l-għadda li wasal minn turnew fil-Litwanja wara ġimagħtejn ta' taħriġ fid-Danimarka. Issa għandi ġimagħtejn u nofs hawn Malta, ħajkonna camp internazzjonali fejn ġejjin xi plejers u coaches barranin. Wara nispiċċa dak għandi l-aħħar ġimagħtejn Denmark, nerġa' niġi Malta u mbagħad insifer mat-tim Tokyo. U qalilna xi jfisser għalih li jirrappreżenta lil Malta fl-Olimpjadi u x'qed jistenna minn din l-esperjenza. Onur kbir biex nirrappreżenta l-pajjiżi fl-Olimpjadi hija xi ħaġa kbira ħafna, imma jien it-target tiegħi kien li ovvjament immur l-Olympics, ovvjament ma stennejthomx lis-sena u qed nimira 3 snin oħra, imma li mmur hemmhekk u mhux biss nipparteċipa imma nixtieq nagħti 100% tiegħi u nħalli kollox fuq il-kort. Fuq kollox, il-plejer żagħżugħ li diġà għamel isem kemm f'Malta u anki barra minn ġdudna jixtieq jitgħallem kemm jiflaħ minn din l-esperjenza u jkompli jsaħħaħ il-karattru tiegħu kemm fl-isport u anki lil hinn.